Sammy Bartolo u l-grupp New Quarry huma ismijiet sinonimi mal-mellieħa. Minkejja li għadda żmien, il-kanzunetti ta' dan il-grupp baqgħu jindaqqu u l-vuċi unika ta' Sammy Bartolo saret parti mill-patrimonju mużikali ta' pajjiżna. Wirt li ser ikun ippreżentat fiċ-ċinema lokali matul 2011 bil-film Imħabba fuq l-Olja. Georgina Bela, Annabel De Bono, Rajna Bela, Victor Bonanno, Luizana Bartolo u Nadine Bartolo huma l-protagonisti f'din il-ġraja romantika li qed tiġi ambjentata fil-mellieħa tal-lum u tal-imoddi. Magħhom jingħaqdu wkoll numru ta' atturi ġodda għax-xena tal-ispettaklu. Fuq kitba ta' Fredrika Zoppardi, il-produzzjoni ser twassal laqta ta' niket maġuna fi sfond mużikali b'arranġamenti mill-maestro Paula Bela. Hija l-istorja ta' Sammy Bartolo li twieled fit-18 ta' Awwissu 1947 b'nidem riservat u kwiet illi ħalla din id-dinja fit-22 ta' Novembru 1997. Għalkemm ħallina, Sammy Bartolo jibqa' jgħix fil-mużika tiegħu.